Fil-budget il-Gvern iddeċieda li ma jieħux deċiżjoni fuq il-lif tal-maternità u fil-waqt li qal li hu issa qed jaqbel li dan għandu jiżdied tefa' responsabbiltà fuq l-imsieħba soċjali. Il-Gvern qis li din il-miżura għandha tidħol wara diskussjoni mal-MCSD. Għalhekk il-Gvern qed jitlob l-MCSD biex sal-aħħar ta' din is-sena jiddiskutu u jikkonkludi kif l-aħjar tiġi imdaħla din il-miżura u kif ikollha lanqas impatt negattiv fuq is-settur privat, speċjalment in-negozji iż-żgħar. Il-Gvern qed jistenna li l-imsieħba soċjali jaqblu bejniethom sal-aħħar ta' din is-sena, jiġifieri sa xahar ieħor, dan meta l-istess imsieħba soċjali anke fl-aħħar laqgħa tal-MCSD qabel il-budget qalulu li ma kienx hemm qbil. Aħna fil-MCSD fl-aħħar laqgħa li kellna l-ġimgħa mal-Gvern qed ngħidu speċifikament illi ma konniex favur illi daħħal jestendi l-lif tal-maternità mingħajr diskussjoni. Il-Gvern ma kellux il-kuraġġ f'dan il-budget illi jiddeċiedi dwar il-maternity leave. Għal fatt illi qed jgħid illi ħajtfaħħa quddiem l-MCSD. Meta l-Gvern stess jaf illi fl-MCSD m'hemmx qbil dwar dan bejn min ħaddem u l-unions. U fejn tidħol il-maternity leave kont qed nippretendu li llum tidħol fis-seħħ il-maternity leave u mhux kif qed naħsbu li issa qed ngħidu ħanistudjaw jew xi ħaġa hekk. Il-fatt li l-Gvern issa qed jgħid li qed jaqbel li jkun hemm estensjoni fil-lif tal-maternità kienet interpretata mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat bħala U-turn min-naħa tal-Gvern. Il-Partit Laburista kien favur l-estensjoni tal-lif tal-maternità sa minn qabel bdiet id-diskussjoni fil-Parlament Ewropew. Fuq is-suġġett l-Europarlamentari Laburista Edward Cicluna kien ħejja rapport dwar l-impatt ekonomiku u l-benefiċċji u l-ispiża fuq pajjiżna. Sa meta tgħid li ħajżid il-ġimgħat. Għall-Partit Laburista hija kumpliment kbir illi hu ħariġa talabni nagħmel l-istudju eċetera, eċetera, kien konvinċenti u l-Gvern għalx ma kritikax u issa qiegħed jipproponih. Hija ġifieri għall-inqas qiegħed janderlinja li mhux veru li l-Oppożizzjoni tikkritika biss u m'għandix proposals jew inkella ittaħbihom da kollu. Ġifieri dan huwa case in point. Minn dan ir-rapport jirriżulta li b'miżuri bħal dawn Malta għandha l-opportunità li tara żieda ta' 9% ta' nisa li jidħlu fid-dinja tax-xogħol.